Fl-ewwel ġimgħat ta' Jannar se jibdew id-diskussjonijiet bejn il-Gvern u AX Holdings Limited biex jintlaħaq ftehim bejn iż-żewġ partijiet u jibda x-xogħol fuq il-mina li tgħaddi mill-Belt Valletta u taqqat ta' Sliema mal-Kottonera. Proġett li se jiswa lil privat mal-10 miljun euro u l-mistenni jitlesta fi żmien 18 xahar jew inqas. Tant li l-mira ili din ir-rotta alternattiva titlesta sas-sajf 2017 biex tkun bdiet tintuża sa meta l-Belt Valletta issir il-Belt Ewropea tal-Kultura. Il-kap eżekuttiv ta' AX Holdings, Angelo Xwiereb, fisser kif permezz ta' 3 operi tal-baħar speċjali se jkun possibbli li wieħed jibda r-rotta tiegħu minn ta' Sliema u f'20 minuta jasal l-Isla. Il-mina se tisbokka fil-parti magħrufa bħala tal-Askaris il-Belt Valletta kif urina Xwiereb. Għamlek għandek minn ta' Sliema, il-ferri parsa tiqaf hawnhekk, aħna ngħidu l-mina tiġi l-hawnhekk biex ma tellifx in-negozju tal-ħwienet u restoranti li hawn din in-naħa. U għandek il-tunnel għaddej minn taħt il-Melita, u ma tibqa' għaddej għall-Kottonera. Eventually qudiem jiġifieri kun tista' tieqaf stop soħra, ma issa ġifieri ngħidu nifqu l-Birgu u l-istess ma jkollok tnejn waħda ġejla u l-oħra sejra lura. Xwiereb sostna li dan il-proġett se jwassal ukoll biex ikunu ġenerati iktar attivitajiet ekonomiċi mal-port filwaqt li tenna li sar studju biex fil-proċess ta' tħaffir ma ssirx ħsara ekoloġika jew infrastrutturali. Għamilna studju wkoll biex għamilna survey biex naraw fejn huma hemm xi tunnels fil-belt biex ma missuhomx. Rajna ġifieri fejn hemm bini storiku biex ukoll ma ngħaddux minn taħtu. Il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi stqarr li dan il-proġett huwa mezz li bih se tingħata għajnuna lill-infrastruttura preżenti li m'għadix tifla għall-ammont ta' karozzi li hemm fit-toroq. Hekk titpoġġa fil-prattika wkoll il-weda li jinħolqu sistemi innovattivi ta' trasport biex tittaffa il-problema ta' traffiku. Min-naħa tiegħu il-Ministru Konrad Bizzi sostna li dan il-proġett jagħmel sens kummerċjali u jagħti valur lill-pajjiż. Għalhekk qal li huwa dbir tal-Gvern li jiffaċilita kemm jista' jkun il-proċess ta' investiment tal-privat.